F'April ta' din is-sena jala it-terminu ta' 5 snin tal-President George Vella, iżda sissa jidher li ma ntlaħaq ebda ftehim dwar min se jkun is-suċċessur tiegħu. Il-President il-ġdid irid jiġi approvat mill-Parlament b'vot ta' 2/3 tal-Kamra. Min-naħa tiegħu f'kummenti ma' Net News il-President ta' Malta George Vella qal illi jittama li lejn tmiem il-presidenza tiegħu ikun intlaħaq qbil fuq l-isem tal-persuni li se tieħu postu. Jiena nemmen illi meta noqorbu jew naslu għad-data biex ismiċċa terminu tiegħek ħajkonna qbil jew inkella ħajkonna ismijiet li jkunu qegħdin jiġu msemmija u nawgura li jkun hemm qbil fuq min se jkun il-President jew Presidenta li ġejja warajja meta nispiċċa jien. Il-President ta' dawn il-kummenti jekk kif il-ħamis ħabru d-dettalji dwar il-ballu tal-President, avveniment ieħor li jsir biex jinġabru fondi għal Malta Community Chest Fund. Waqt it-tnedija li saret fil-Palazz tal-President fil-Belt Valletta, intqal li se terġa' tirritorna tradizzjoni tal-ballu tal-President li se jkun l-aħħar avveniment fuq dan il-livell mill-Community Chest Fund għal din il-Presidenza. Il-ballu se jsir fit-2 ta' Marzu fil-Palazz tal-Belt u kull biljett jiswa €200. George Vella stqar li hu jittama li dan il-ballu ikompli jsir matul is-snin li ġejjin. Waqt id-diskors tiegħu il-President ta' Malta li kien akkumpanjat mis-Sinjura Vella qal ukoll li dan il-ballu għandu sinifikat kbir għalihom peress li se jkun l-aħħar avveniment pubbliku għal din il-Presidenza. Dan fil-waqt li dawk li se jattendu għal dan il-ballu se jkunu jistgħu jgawdu il-palazz bin istoriku li jmur lura għal żmien il-Kavallieri u li dan l-aħħar tlesta restawr estensiv li sar fuqu.